Għalkemm triq il-wied f'Birker Kara hija triq traffikuża ħafna forsi ftit huma dawk li qed daħlu fil-Knisja ddedikata lill-konverżjoni ta' San Pawl. Oriġinarjament il-Knisja inbniet fl-1538 imbagħad reġgħet inbniet 300 sena wara bejn l-1852 u l-1854. Ir-rattur tal-Knisja Don Nicholas Dublé spjega li bejn l-1945 u l-1968 il-Knisja ġiet imseb ċolijiet artistiċi tal-professur Giuseppe Briffa. Unek il-professur Briffa pitter xeni mil-ħajja ta' San Pawl, principalment fl-abside, għandna xena ta' San Pawl wara naufraġju u jala mbagħad fuq il-gallarija tal-kor bit-tluq ta' San Pawl minn Malta. Il-komplement ta' ċiklu u pitter diversi xeni importanti mil-ħajja San Pawl bħal-martirju tiegħu, San Pawl jiċċelebra l-Ewkaristija. Ir-restawratriċi Valentina Lupo spiegat li fl-aħħar 3 snin bdew ix-xogħlijiet ta' restawr fuq dawn il-pitturi. Spiegat li l-professur Briffa kien juża t-teknika imsejħa maruflaġ bil-pittura issir fuq it-tila fl-istudio tiegħu li kien jinsab ftit metri bogħod mill-Knisja u mbagħad il-pittura fuq tila twaħlet permezz ta' kollha mas-saqaf. Valentina Lupo qalet li fost il-problemi li r-restawraturi sabu 3 snin ilu kien hemm infiltrazzjoni tal-ilma, ħafna mill-vernix kien sfar u ħafna partiċelli ta' tinġis li weħlu mal-pittura. Għamilna il-konsolidament ta' żoni fejn kulur kien qiegħed jinqala. Wara sar it-tindif tal-pittura fejn ħejna dan it-tinġis, neħejna wkoll il-varniċ li biżvin sfar. U bdejna bil-mod il-mod nikxfu dawk il-kuluri żbieħ u bright ħafna vivaċi milli oriġinarjament kien pritter Briffa fil-bidu tas-seklu 20. Dan ir-restawr qed isir bl-għajnuna tal-Bank of Valletta. Meta ġejna l-ewwel darba aħna stess konna meravvigljati bix-xogħol interessanti li fiha u ħassejna li f'dan il-każ ukoll kellna nidħlu biex ngħinu fil-restawr tagħha. Il-pjanu li r-restawr tal-Knisja ta' San Pawl tal-Wied jitlesta sas-sena d-dieħla.